Din il-pittura tirrappreżenta tlugħ is-sema tal-Madonna imdawra bil-kori kollha tal-anġli b'istrumenti mużikali f'idejhom imu jaduraw u fil-parti ta' fuq insibu Trinità Qaddisa waqt li fil-parti t'isfel tal-pittura hemm l-apostli u xi isqfijiet. Ibdew li madwar il-qabar. Waqt ix-xolta tindif fuq l-istrat pittoriku mintant verniċijiet skuri u minn innovazzjoni ta' rtokki antiki fuq xulxin, kważi sewdew ma jidher xejn, dew ħerġin kuluri mill-aktar żbir, vivaċi u ċari. Irid infakkar li l-pittura kellha kważi 40% mitluf minnha. It-teknika tal-irtok sara kif titlob l-etika tar-restaw li jintgħażel minn dak oriġinali permezz ta' teknika puntilista. Fl-aħħar poġġa verniċ bi kwalitajiet protettivi bħala protezzjoni finali. Dan ir-restawr ħa żmien 11-il xahar. Din il-pittura kienet ilha merfuqa għal 20 sena. Daqshekk kienet ilha ma tara dawl. Il-raġuni kienet illi l-inkwatri li kien hemm fis-sagristija kienu neħħuhom, kienu għamluhom fl-enex u għal xi raġuni ddeċidew li din il-pittura ma tiddendilx, probabbli minħabba l-istat ħażin li kienet fiha. Dan il-kwadru kważi 4 metri b'3 metri illi żgur kien xi darba xi inkwatru fuq artal. Imma li hemm artal? Għax hawnhekk l-artal li kollha kellhom inkwatru diġà. Dawn kienu ħafna mistoqsijiet illi jiena kelli li ma stajx nirrispondihom. U għalhekk il-restawr huwa importanti mhux biex jikkonserva l-opra tal-arti imma kif ukoll biex jinkixef l-istorja tagħha. Għandek il-Glorja ta' Marija, għandek it-Trinità, għandek il-Kulleġġ tal-Apostli, l-Ispirtu tal-Alla li niżel fuq l-Apostli, ħadd li ġejjel fl-Istat ta' Pentekoste. Dik il-bandiera trionfanti, ġieli jiena waħda mill-isbaħ bandiri li qatt nara ġo pajjiżna f'xi festa, il-bandiera jgħidula għandha laqgħa mill-bandiera tar-reliġjon, hekk isejħula. U anki wkoll anki dawk iż-żewġ isfijiet li huma pratikament is-suċċessuri tal-Apostli. U għandek ukoll il-qabar, ġifieri il-qabar ġo Ġerusalemm hemm il-famuża kappella knisja The Dormition of Our Lady, għax hekk isejħula il-Griegi Kattoliċi u Ortodossi, mhux il-qawmin ta' Marija, ma The Dormition li mbagħad allura baqgħet sejra għall-eternità ħdejn bina Ġesu. Jiġifieri, li qed tipprova ngħid huwa dan li l-pittura waqt li hija sabiħa bħala biċċa arti hija wkoll skop ta' evangelizzazzjoni, hija skop ta' katekesi. Hawnhekk ikollna bħala fatt interessanti għall-midja wkoll mal-480,000 viżitatur fis-sena fidaqs il-popolazzjoni Maltija. U kieku ma jkunx hemm dal-interess f'San Ġwan, tkun diffiċli biex iżżomm standard għoli ta' xogħol ta' kwalità bħal ma qegħdin naraw warajna. Kif jgħidu, meta tħallas għal kwalità, il-prezz ikun relattiv. Bla dubju din mhux se tkun l-aħħar pittura li ħad tiġi restawrata, għandna ħafna oħrajn on the way kif jgħidu. U ħan nagħtikom sorpriża żgħira. Ili hija li fil-mużew il-ġdid minħabba li nafu li x-xogħol ta' restawr ma jieqaf qatt u għaddej is-sena kollha, ħajkollna sezzjoni fuq din in-naħa tal-Co-Cathedral fej il-viżitaturi li jiġu permezz ta' ħġieġa minn wara żona miftuħa jkun jistgħu jaraw ir-restawr kontinu għaddej is-sena kollha biex hekk japprezzaw ix-xogħol li jsir minn wara l-kwinti. There is a lot of work going on in the new Caravaggio Museum, which the work has started already, which will hopefully conclude by the end of this legislature, but is a work which will leave a very important mark on what is happening here. But today we came to celebrate this painting, this work, and I really have to thank all the people involved, the staff, the church, with whom we have an excellent relation. And again, I wish to dedicate this restored painting to peace and harmony, to the wish of peace
and harmony in the Middle East. I thank you so much for coming here, and I thank all the people who have been here.